Is-servizz pubbliku tefa' fuq innifsu l-isfida li jtejjeb 12 servizz essenzjali għaċ-ċittadin fil-midterm li ġejjin. Dan b'dawk li jissejħu Key Performance Indicators li dwarhom kien iffirmat ftehim fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar. Dan il-kunċett beda is-sena li għaddiet permezz ta' proġett pilota u issa se jkun sors biex inaqqas l-isfidi. Fost l-isfidi hemm dik li fil-qasam tal-enerġija li meta persuna tapplika għal servizz ġdid tal-elettriku li proċessar tal-applikazzjoni u loti tas-servizz isiru fi żmien 23 jum. Bekk jonqos bin-nofs. Fil-qasam tal-edukazzjoni hemm enfasi fuq li jitnieda KPI biex jonqos l-assentejiżmu fl-iskejjel tal-istat bilan li jintlaħqu 1250 student u li 700 student b'diffikultà jingħataw għajnuna personalizzata. Hemm ukoll li f'temp ta' mitjum il-karta roża tibda tiġġedded b'mod awtomatiku f'każ ta' benefiċċji mhux kontributorji, miżura li se taffettwa 4700 kap ta' familja. Li jitwaqqaf one-stop shop għas-sidin tan-negozji u li fil-qasam tal-ġustizzja titwaqqaf qorti kummerċjali u sistema biex l-emendi fil-liġijiet ikunu aċċessibbli online. Fil-waqt li KPI soħra huma fil-qasam ta' trasport, agrikoltura u konsumatur. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar stqar li wara l-bidliet li saru fis-servizz pubbliku fl-aħħar 4 snin, issa wasal iż-żmien li tkun indirizzata l-qalb. Xejna issa anke fejn tidħol kontabilità għamilna passi enormi l qudiem fejn qabel u anke l-awditur stess irremarka li ħadd ma kien jagħti każ ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu illum il-ġurnata f'rapport wieħed biss iwettqulu kważi 80% tal-rakkomandazzjoni li jkun għamel ġustament. Issa il-pass li jmiss issa l-Key Performance Indicators. X'inhu huma l-Key Performance Indicators? Viżjoni ċara, oġġettivi ċara, pjan ċar u iffukat. Jiġifieri fejn qabel meta konna qed nindirizzaw loti tas-servizz, jiġifieri li qed naraw li jkun veru servizz ta' kwalità, konna qed nindirizzaw ir-ruħ tas-servizz pubbliku ismu miegħu għalhekk jeżisti, issa se nkunu qed nindirizzaw il-qalb, il-magna tas-servizz pubbliku kif jaħdem is-servizz pubbliku biex dak li għamilna jibqa' hemmhekk u jipperpetwa ruħu. F'dan l-avveniment il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li s-servizz pubbliku ma setax jibqa' jaħdem sistemi antiki. Fil-waqt li rimarka li s-servizz pubbliku huwa parti integrali mill-ħidma tal-Gvern għalhekk saru bidliet meħtieġa biex jirrifletti l-ħtiġijiet ta' żminijiet saħaq li 12 il-KPIs jaslu għand in-nies. B'dan il-mod is-servizz pubbliku ikun qrib in-nies.